M'hemmx għalfejn tkun nazzjonalist biex tivvota lil Partit Nazzjonalista. Huwa dan il-messaġġ li jrid jispira r-riforma li se tkun qed issir fil-midja tal-Partit Nazzjonalista. Għal dan iċ-Chairman Eżekuttiv ta' Media Link Communications, Pier Portelli, meta kien qed jindirizza il-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Il-midja tagħna hemm bżonn li ssir xempju li m'hemmx għalfejn tkun nazzjonalist biex tivvota PN. M'hemmx għalfejn tkun nazzjonalist biex tivvota PN. Tibżgħux tgħiduha. Meta saru r-rivoluzzjonijiet kbar tal-pajjiż, għafdawna nies li mhux neċessarjament rridu jkunu fil-klabb imma għafdaw f'idejn sodi. U dak li hemm bżonn nagħmlu. U jien determinat li l-midja tagħna tinfetaħ għal dawn in-nies. Pier Portelli qal il-midja tal-Partit Nazzjonalista għandha tkun l-ewwel sinjal li l-Partit Nazzjonalista huwa miftuħ u lest jaħdem ma' kull minuta rieda tajba. Mela allura rridu nkunu lesti. Il-midja tagħna trid tkun l-ewwel sinjal illi aħna miftuħin u lesti naħdmu ma' min kull minu ta' rieda tajba. Pier Portelli staqsa jekk aħniex lesti li l-midja tal-Partit Nazzjonalista tinfetaħ għal iżjed nies jew jekk aħniex komdi li nkomplu nxandru għal dawk li huma diġà konvinti mill-politika tal-Partit Nazzjonalista. Lesti li l-midja tagħna tinfetaħ għal iżjed nies jew irridu għall-midja tal-klabb biss. Jew tippreferu li nibqgħu nxandru biss għalina l-konvinti. Iċ-Chairman Eżekuttiv ta' Media Link Communications tkellem dwar l-isfidi li jridu jiġu meluba qabel ma tibda ssir ir-riforma fil-midja. Ewlenin fosthom l-isfida finanzjarja bi Pier Portelli jgħid li fil-waqt li qed jitħallsu djun preċedenti qed isir pjan għall-futur. U dan għaliex ittieħdet deċiżjoni konxja li minkejja dawn l-isfidi il-midja tal-Partit Nazzjonalista tibqa' teżisti u tibqa' tissaħħaħ. Madana kollu saħaq iċ-Chairman Eżekuttiv fil-waqt li nożżu l-passat tal-midja tagħna irid ikollna l-kuraġġ li nbidlu dak li mhux jagħtina riżultati. Dan se jkun ifisser ideat u nies ġodda fi kliem ieħor, mod ġdid. Waqt li nożżu l-passat tagħna irridu nbidlu dak li mhuwiex itina riżultati. Libsa ġdida, programmi ġodda, ideat ġodda, uċuħ ġodda, argumenti ġodda. Nista' ngħidilkom b'żewġ kelmiet. Mod ġdid. B'dan il-mod biss saħaq Pier Portelli irridu nuru li l-Partit Nazzjonalista beda jinfetaħ u li lest jaħdem ma' kull minu ta' rieda tajba.